Hemm Miktub, programm ta' tagħlim Bibliku mwassalilkom mill-Komunità Messianic Malta. Il-kellim tal-lum, Mark Nistivala. Nsemmilkom ħbib tiegħi u nistedinkom għal programm ieħor Hemm Miktub, programm li f'din is-sensiela nfakkarkom qegħdin niddiskutu min huma ż-żewġ xhieda li jissemmew fil-ktieb tar-Rivelazzjoni. U bħalma rajna s'issa fl-ewwel żewġ programmi hemm min jgħid li huma Enok u Elija, hemm min jgħid li huma Elija u Mosè, hemm min jgħid li jista' jkun it-Testament il-Ġdid u t-Testament il-Qadim, kulħadd joħroġ b'xi teorija minn tiegħu biex jipprova jgħidilna x'inhuma jew min huma dawn iż-żewġ xhieda fil-ktieb tar-Rivelazzjoni. Ħafna wkoll jispjegawlek dak li jiġri fil-film Left Behind meta tiġi biex titkellem fuqhom bħal dak li qalu Alla il-kelma tiegħu se joħroġha minn Hollywood u mhux minn ġewwa Iżrael. X'rajna fit-tieni programm? Fit-tieni programm jekk tiftakru għalaqna bil-konklużjoni illi skont il-ktieb tar-Rivelazzjoni dawn iż-żewġ xhieda huma żewġ siġriet taż-żebbuġ u żewġ kandelabri. Fil-fatt il-kelma eżatta tgħidilna hekk fil-ktieb tal-Apokalissi jew tar-Rivelazzjoni kapitlu 11 vers 4 il-vers jaqla hekk. Dawn huma iż-żewġ siġriet u ż-żewġ kandelabri wieqfa quddiem is-sit tal-art. Mela, il-kelma qed tgħidilna illi dawn huma żewġ siġriet u żewġ kandelabri. Imkien għamilna enfasi fit-tieni programm, imkien ma Alla jalludi għalihom daw bħala żewġ persuni u żewġ individwi. Naraw allura issa fil-Bibja fejn insibu xi tipoloġija tas-siġar taż-żebbuġ. X'qed jirreferi għal meta qed jgħidilna dawn iż-żewġ xhieda huma żewġ siġar taż-żebbuġ. U hawnhekk fejn irridu nibdew issa nagħmlu l-istudju tagħna bħalma dejjem ngħidulkom il-Bibja mhuwiex ktieb biss li taqrah bħala storja, imma huwa ktieb li jrid jiġi studjat il għaliex hija l-kelma tal-Alla. U kultant il-Mulej poġġilna l-kelma għalina imma rridu nistudjaw, rridu nfittxu aħna. U meta verament nfittxuha minn qalbna, meta verament nfittxu wiċċ Alla biex naraw x'qed jgħidilna fil-kelma tiegħu, żgur li mhux forsi Alla jtina ir-risposta ta' dak li aħna nkunu qed nfittxu. Dejjem meta qalbna ejja hemmhekk għall-verità. Dejjem meta li qed nfittxu biex isaħħaħna fl-ispiritwalità tagħna. Ejja naraw fil-Bibja fejn insibu tipoloġija tas-siġar taż-żebbuġ, jiġifieri tipoloġija, jiġifieri xi ħadd li qed jirreferi għas-siġar taż-żebbuġ imma qed jgħid li isma' dawn huma xi ħaġa oħra. U xi ħadd profeta importanti ħafna kemm mhux meqjus wieħed mill-kbar li jirreferi għas-siġar taż-żebbuġ huwa fil-fatt il-profeta Zakkarija. U l-profeta Zakkarija huwa profeta li Alla kellem anke fuq l-aħħar żminijiet tah xi kliem poġġilu xi kliem fħalqu biex jgħid rigward l-aħħar żminijiet. Ejja naraw xi jgħid Zakkarija il-profeta u morru fil-ktieb ta' Zakkarija kapitlu 4 vers 2 u naraw Alla x'qed jgħid il-Zakkarija. U qalli x'inti tara qed jirreferi hawnhekk Zakkarija qed jirreferi għall-anġlu li dellu biex wassallu l-kelma. U qalli x'inti tara? Ara, għadtu jiena, qed nilmaħ imnara kollha kemm hi tad-deheb u bieqja fuq il-quċċata tagħha u s-seba' msiebaħ fuqha b'seba' żennuniet għall-imsiebaħ ta' fuqha. U wkoll żewġ siġriet taż-żebbuġ ma' ġenba, waħda fuq il-lemin tal-imnara u l-oħra fuq ix-xellug tal-imnara. Dawk kienu Zakkarija kapitlu 4 vers 2 u 3. Issa ninżlu għal vers 11 ħalli nkomplu l-istorja tagħna u Zakkarija 4 vers 11 jgħid hekk u jien saqsejtu. X'inhuma dawn iż-żewġ siġriet taż-żebbuġ li hawn fuq il-lemin u fuq ix-xellug tal-imnara? U x'inhuma tennejt nistaqsih iż-żewġ friegħi taż-żebbuġ li hemm ma' ġenb iż-żewġ kanen tad-deheb li minnhom qed jitferra ż-żejt? Weġġibni u qalli, ma tafx x'inhuma? Le Sidi qatlu. Dawn qalli
huma ż-żewġ midlukin biż-żejt li hemm wieqfa quddiem sit l-art kollha. Mela, x'qed naraw? Qed naraw l-istess ħaġa li qed jgħidilna fil-ktieb tar-Rivelazzjoni kapitlu 11 qed jgħidulna Żakkarija f'kapitlu 4. Iż-żewġ siġriet huma ż-żewġ midlukin li hemm quddiem is-sit tal-art. Issa, il-mistoqsija l-oħra li rridu nagħmlu x'inhi? Allura x'inhuma daw iż-żewġ midlukin? X'qed jirrappreżentaw? Żgur li mhumiex Enok u Elijah, żgur li mhumiex Elija u Mose, xejn minn dan huma żewġ siġriet taż-żebbuġ. X'jirrappreżentaw iż-żewġ siġriet taż-żebbuġ fil-Bibja? Jistgħu jkunu żewġ persuni, kif ukoll imma jistgħu jkunu żewġ gruppi ta' nies. U fil-fatt il-kelma meta tirreferi għas-siġar taż-żebbuġ dejjem tirreferi għal gruppi ta' nies. U dik il-mistoqsija li rridu nsaqsu lil nfusna f'dan il-każ, f'dan ir-rigward, f'din l-istorja, f'dan rakkont, is-siġra taż-żebbuġ fil-Bibja hija simbolu ta' persuna jew ta' poplu. U allura issa naraw x'jgħidilna il-profeta Ġeremija. Ġeremija li kien profeta f'nofs poplu li kien il-bogħod minn Alla. U għalhekk Alla użah bħala profeta biex jerġa' idawwar il-poplu tal-Alla lejh u jipprova iġibhom lura lejn Alla billi jindmu bħalma dejjem ngħidulkom x'jiġifieri l-kelma tindem tieqaf tagħmel id-dnub, tieqaf tikser il-liġi u terġa' ddur lejn Alla u terġa' tibda tobdi il-kmandamenti tiegħu kollha l-10 li huma inkluż ir-raba' wieħed illi dejjem nagħmlu enfasi fuq li jgħid żomm ftakar anzi jgħid ftakar biex iżżomm is-sibt qaddis xi ħaġa li d-dinja insiet u m'għadix tagħmel. U mhux ta' b'xejn id-dinja qiegħda fil-sitwazzjoni li qiegħda fiha. L-istess bħal poplu fi żmien Ġeremija illi għax kien dbiegħet minn Alla għaliex ma kienx qed iżomm is-sibt qaddis, Ġeremija profetizza fuqu u spiċċa li mar fl-eżilju dan il-poplu u għadu sal-lum fl-eżilju, illum qed naraw il-poplu ġej lura lejn il-mulej, qed naraw daw in-nies illi Alla xerret mad-dinja kollha x'kienu l-bogħod minnu ma ridawx jisimgħu minnu, illum Alla qed jerġa' jsejħilhom lura. Dan huma programmi kbar li aħna nagħmlulkom il-qudiem, imma għandna xi tarif anke f'din is-sensiela fuq dak li qed ngħidu. Ejja ħankomplu. L-iskop ta' Ġeremija kien li iddawwar il-poplu tal-Alla lura lejn Alla. U prova jurihom Ġeremija kemm huma bħala poplu kienu importanti għal mulej. Il-poplu ta' Iżrael huwa importanti ħafna għal Alla. Ara x'qal Ġeremija f'kapitlu 11 vers 16. Żebbuġa tħaddar imżejna bi frott sabiħ semmik il-mulej. Imma issa serja għan-nar u jinxfu l-frijaj tagħha. U l-mulej tal-eżerċiti li ħawlek ħabbar il-ħsara għalik minħabba il-ħażen ta' dar Iżrael u dar Ġuda. Il-ħażen li għamlu biex jinkuni bl-inċens li ħalqu lil-Baal. Mela hawnhekk qed naraw li l-poplu ta' Iżrael u l-poplu ta' Ġuda, hawnhekk qed nitkellmu fuq il-12 il-tribù ta' Iżrael li kienu qed jadoraw Allat folot flok il-Alla Jehovah. Imma Alla il-min sejjaħ żebbuġa tħaddar imżejna bi frott sabiħ lill-poplu tiegħu. U f'dan ir-rigward kien qed ikellem lill-poplu ta' Ġuda. U l-poplu ta' Ġuda huwa wieħed minn dawk iż-żewġ siġriet taż-żebbuġ. Il-poplu ta' Ġuda li l-kelma tgħidilna illi minn fommu minn għandu irid joħroġ it-talim tal-kelma tal-Alla huma li żammew sissa huma li ppreservaw l-orakli tal-mulej u minn hemmhekk għalhekk il-kelma tgħidilna illi 10 popli minn 10 nazzjonijiet irdu jaqbdu mat-tarf tal-ħwejjeġ tat-tribù ta' Ġuda ta' xi ħadd mit-tribù ta' Ġuda biex jiġu malma l-kelma tal-mulej. Bħalma dejjem ngħidulkom aħna l-kelma tal-mulej mhix ħirġa minn l-Amerika, il-kelma tal-mulej mhix ħirġa minn l-Ewropa, il-kelma tal-mulej mhix ħirġa mill-Asja jew minn xi kontinent ieħor, il-kelma tal-mulej ħirġa minn ġewwa Iżrael. U qed naraw hawnhekk allura il-mulej jisejjaħ il-poplu tiegħu siġra taż-żebbuġ. U allura nissanna indikazzjoni li siġra taż-żebbuġ fil-Bibja tfisser poplu u mhux persuna individwali. Ejja ħankomplu naraw x'qallhom aktar il-mulej.
Diġà rajniha din ma ħalli nitkellmu fuqha Ġeremija kapitlu 11 vers 16 Żebbuġa tħaddar imżejna bi frott sabiħ semmik il-mulej imma issa se jagħtiha n-nar u jinxfu l-frijaj tagħha. U dana jindika il-qasma tal-poplu ta' Iżrael, frijaj li tqaċtu. Bħalma tafu kien hemm 12 tribu, dan nitkellmu fuqhom il-qudiem, 12 il-tribu ta' Iżrael li ġew maqsuma 10 ttieħdu fl-eżilju u 2 minnhom li huma tribu ta' Ġuda u tribu ta' Benjamin baqgħu ġewwa Iżrael u għadhom hemmhekk sallum għalkemm ukoll ġew meħuda f'eżilju imma għal 40 sena u anke f'dawn l-40 sena f'talimi ieħor li nagħmlulkom ħadd taraw kif mill-kelma tal-Alla waqt li kienu fl-eżilju xorta ma tħammġux bil-ħmieġ tat-tagħlim qarrieq tad-dinja, imma baqgħu jemmnu dak li dejjem emmnu. Mhux bħal xa tribujiet li Alla ferrex mad-dinja kollha u bħalma profetizza fuqhom tħammġu man-nies tad-dinja kielu ikel illi huwa maħmuġ, laħam li huwa maħmuġ u adoraw bħalma għadhom jagħmlu sallum Allat folots billi jipparteċipaw f'festi l-vin tal-bniedem u mhux il-festi tal-mulej. U dik hija l-qasma li kienet saret fit-12 il-tribu. U għalhekk qed jgħidilhom imma issa se nagħtiha n-nar u jinxfu il-frijaj tagħha, imma issa naraw Alla kemm hu ħanin u kemm huwa kbir. Tinsewx imma s-suġġett huwa dinha is-siġra taż-żebbuġ. Mhijiex Enok, is-siġra taż-żebbuġ mhijiex Elija, is-siġra taż-żebbuġ mhijiex Mosè, imma huwa poplu. Ejja ħalli naraw aktar il-min isejja siġra taż-żebbuġ fil-kelma il-mulej. Il għaliex s'issa rajna il-poplu ta' Ġuda huwa s-siġra taż-żebbuġ. Waħda minn dawk iż-żewġ siġriet. Mela ħa naraw issa min hi s-siġra taż-żebbuġ l-oħra li għaliha qed jirreferi l-mulej bħala waħda mix-xhieda fl-aħħar żminijiet. U allura sardu mmorru f'dak li kiteb l-Apostlu Pawlu fl-ittra tiegħu lill-Ġentili, fil-fatt se mmorru fl-ittra tar-Rumani li ħafna interpretawha ħażin għal imsiken minħabba fihom hekk jgħid l-Apostlu Pawlu li interpretaw l-Apostlu Pietru, anzi skużawni, l-Apostlu Pietru jgħid illi ħafna interpretaw il-Pawlu ħażin u dan b'detriment għalihom. Illa lix ma jistudjawx, illa lix jaqraw dak li jaqraw jipritkaw u ma jindenjawx ruhom jiftħu l-Bibja biex jaraw dak li qed jgħid l-Apostlu x'inhu. Ejja ħa naraw x'qed jgħid Pawlu lir-Rumani f'kapitlu 11 vers 17 sa 23. Jekk xi wħud mill-frijaj tqaċtu, mela diġà qed nagħmlu referenza għal dak li qal Ġeremija illi Alla se jqaċċad u jaħraq. Jekk xi wħud mill-frijaj tqaċtu, int li nżebbuġa salvaġġa, mela issa qed nitkellmu fuq it-tieni siġra. Issa mhux qed nitkellmu fuq is-siġra taż-żebbuġ naturali, il-poplu ta' Ġuda, imissa qed nitkellmu fuq żebbuġa salvaġġa, it-tieni siġra. Jekk xi wħud mill-frijaj tqaċtu, int li nżebbuġa salvaġġa li kont imlaqqam fuqhom u taqsam magħhom l-erq u terda s-sustanza taż-żebbuġa. La tiftaħarx minn fuq il-frijaj mqaċta. Jekk int tiftaħar, ftakar li mhux int iżżomm l-erq imma l-erq iżomm lilek. Int għandek mnejn tajt il-frijaj tqaċtu biex nitlaqqam jien flokhom? Tajjeb, tqaċtu għax m'hemmnux, imma int qiegħed iżżomm bil-fidi, timlix rasek iżda ibża. Jekk Alla ma ħafirix lill-frijaj naturali, anqas ma jaħfirha lilek. Qis mela t-tjieba u l-ħruxija ta' Alla, ħruxija għal dawk li waqgħu u tjieba għalik jekk tieqpa fit-tjieba tiegħu. Inkella int ukoll titqaċċad. Huma wkoll jerġgħu jitlaqmu jekk ma jeqpgħux ma jemmnux, għax Alla għandu l-qawwa li jerġa' jlaqqamhom. Kemm huma sbieħ daw il-6 Tivrus, 7 Tivrus li għadna kif rajna, Rumani kapitlu 11 minn vers 17 sa 23. U hawnhekk qed naraw allura żewġ tipi ta' poplu, qed naraw il-siġra taż-żebbuġ naturali li huwa il-poplu Iżraelit u s-siġra taż-żebbuġ li hija salvaġġa li huma il-Ġentili. U Pawlu qed jgħid nisma' tiftaħrux illi issa għax intom temnu f'Jaxua sirtu parti mill-poplu tal-Alla,
biex ma noqogħdux ngħidu bħalma ħafna jgħidu fil-fatt Pawlu hawnhekk kien profetiku illa li xankellum fil-Knisja Evanġelika tisma' il-messaġġ u anke fil-Knisja Kattolika tisma' l-messaġġ fejn jgħidu li l-Knisja ħadet post Iżrael. Mu veru xejn, Iżrael jibqa' Iżrael għal mulej u aħna imlaqma, aħna parti minn Iżrael, aħna parti mill-Commonwealth issa. Ingawdu mill-ġitli spiritwali li għandu Iżrael. Imma qatt ma jistgħu l-ġentili jieħdu post Iżrael. U dak li qed jgħid Pawlu wara ma tiftaħrux illex tqaċtu l-frijaj u tħaltu intom issa taħsbu li tikbrilkom raskom u intom xi ħaġa. Il-moment li daw in-nies jindmu, il-moment li daw in-nies jibdew jemmnu f'Jaxua, għax dik hija d-differenza, il-moment li bdew jemmnu f'Jaxua Alla jerġa' jdaħħalhom lura fis-siġra naturali, mhux imlaqma jerġgħu jieħdu posthom f'dik is-siġra. Għalhekk qallhom f'Rumani kapitlu 11 vers 20, tajjeb, tqaċtu għax m'hemmnux, imma int qiegħed iżżomm bil-fidi timlix rasek iżda ibża. U hawnhekk Pawlu kien qed jirreferi għal dak li qal Ġeremija f'kapitlu 11 vers 16 fejn diġà qrajna fejn qalilhom żebbuġa tħaddar imżejna bi frott semmik il-mulej imma issa ser jagħtiha n-nar u jinxfgħu il-frijaj tagħha. Ejja ħankomplu naraw x'qal Pawlu lir-Rumani vers 23. Huma wkoll jerġgħu jitlaqmu jekk ma jaqbgħux ma jemmnux għax Alla għandu l-qawwa li jerġa' ilaqqamhom. Għaliex dawn in-nies għadhom il-poplu tagħna. Il-poplu Iżraelit għadu l-poplu tagħna. Qatt u ħadd ma ħaderhom posthom hija dik hija teorija li vvinta l-bniedem li l-Knisja ħadet post Iżrael li imkien ma nsibgħu fil-Bibja, nsib dak li qed naraw Pawlu x'qal. Ara x'qalhom issa Pawlu lir-Rumani vers 24. Jekk int ġej minn żebbuġa salvaġġa u kontra n-natura kont imlaqqam f'żebbuġa tajba, kemm iktar jistgħu jitlaqmu fiż-żebbuġa tagħhom stess dawk li skont in-natura ġejjin minnha. X'qed jgħid Pawlu hawn? Qed jgħid jekk aħna li konna pagani, aħna li tħammiġna b'kull ħmiġ aħna li qatt ma ridna nafu balla, immissa dorna lejh, arafna l-Jaxua bħala s-Situ s-Salvatur tagħna. Sirna parti minn Iżrael, kemm aktar l-Iżraeliti li jaċċettaw li Jaxua f'ħajjithom bħala s-Situ s-Salvatur tagħhom jistgħu jkunu parti minn dik is-siġra wkoll. U żgur li jistgħu. Huma s-siġra naturali, aħna l-fara salvaġġa. Aħna li skont in-natura mhux suppost ġejna mlaqma, imma għal Alla xejn mhu impossibbli. Mela, kemm il-siġra taż-żebbuġ qegħdin naraw fil-kelma tal-mulej? 2, żewġ siġriet. Għalhekk Zakkarija jgħid f'kapitlu 4 vers 14 dawn Alli qed jirreferi għall-anġlu huma ż-żewġ midlukin biż-żejt li hemm wieqfa quddiem sit l-art kollha. X'jiġifieri wieqfa quddiem sit l-art kollha? Jiġifieri dawn huma ż-żewġ popli, il-poplu ta' Ġuda u l-ġentili li issa għarfu lil Jaxua, dawn huma ż-żewġ popli li qegħdin jaqdu lill-mulej. Dawn huma dawk iż-żewġ popli li fl-aħħar żminijiet ser ikunu qed iwasslu l-kelma tal-mulej. Dawk li jkunu qed jgħidu isma' Jaxua huwa s-Sit u s-Salvatur tagħna. Ejja ħandru lejn il-mulej talli batilna Salvatur, talli salvana mill-qerda ta' dejjem, mill-mewt ta' dejjem. Ejja ħalli nerġgħu nibdew nobdu l-kmandamenti tiegħu, ejja ħalli nduru lejh, ejja ħalli nżommu s-sibt qaddis, ejja ħalli ma niklux laħam li hu maħmux, ejja ħalli nibdew nżommu il-festi tal-mulej u mhux nżommu il-Halloween u nsejħulu Hallelujah Party u nżommu l-Miliet u l-Easter, festi l-vin tal-bniedem. Dan huwa t-tagħlim li jrid joħroġ minn Iżrael ħbib tiegħi. Kontrarju għal dak li joħroġ mill-Amerika u minn ġol Ewropa u minn ġo stati oħra. Mhux biss Iżrael, imma Iżrael u l-Lut. Tgħidli l-Lut mhux Iżrael, le, inti Iżraelit għax inti imwieled Iżrael. Ludi huwa dak il-bniedem li kien pagan u issa qasam minn naħa għall-oħra ta' xmara bħalma għamel Abram. Abram fil-fatt kien l-ewwel Ludi illa li x'qasam mill-Mesopotamja għall-art ta' Kanaan u għalhekk jissejjaħ Ebrew l-ewwel Ludi.
Dawk li qasmu, dawk li kienu ġentili, dawk li kienu pagani ma li kienu jemmnu f'Alla u issa qasmu għan-naħa l-oħra, dawk jissejħu Lut. Dawn huma iż-żewġ siġriet li qegħdin quddiem Alla jaqdu u li Alla ser juża bil-qawwa kollha biex iwettaq dak li qal fil-ktieb tar-Revelazzjoni. Min ħalaq dawn in-nies ħajoħroġ in-nar, imma ħajoħroġ in-nar mhux ħajoħroġ in-nar bħal naraw xi ħġieġa, imma b'dak li jgħidu se jinfdu ħafna qlub. B'dak li jgħidu ħajweġġaw ħafna x'il-verità toffendi. Bħalma ħafna jisimgħu dan it-tagħlim u min jaf xi kien għaddej ġew moħħhom bħalissa kieku jistgħu jibatulna l-messaġġi u jirrisponduna tgħid kemm jgħidulna affarijiet għaliex għax il-verità tweġġa' ma din hija l-verità. Mhux se jkun hemm xi ħadd jiftaħ ħalqu joħroġ in-nar minn ħalqu bħalma naraw fil-film Left Behind u bħalma nisimgħu fil-Knies Evanġeliċi, Pentekostali Karizmatiċi jiġu malma dal-affarijiet. Dan huwa n-nar li ħajoħroġ minn ħalq daw iż-żewġ popli, il-kelma tal-Mulej. Huwa bit-talb ta' daw in-nies illi jista' tieqaf għal 3 snin u nofs milli tagħmel ix-xita fuq din l-art. U nafu li jekk ma tagħmilx xita ikun hawn il-ġuħ. U l-poplu tad-dinja ħajbati u l-popli tad-dinja jibdu jduru kontra daw in-nies u daw in-nies ħajbdew jitolbu aktar u ħajbdew jġibu l-kastigi fuq din id-dinja. Alla ħibda bagħat il-kastigi wara t-talb tagħhom u meta d-dinja tara il daw iż-żewġ popli qed jagħmlu dak kollu tibda tara kif tagħmel biex teqridhom. U tant ma jkunux jaħmlu lil daw in-nies li jippritkaw il-kelma tal-Alla pura u vera illi aqqas biss ikunu jridu jitfnuhom u jħalluhom fit-toroq. Qed taraw kif jagħmel sens dak li hemm fil-ktieb tar-Revelazzjoni mhux għal żewġ persuni imma għal żewġ popli. Żewġ popli li jarfu li flimkien ħajjingħaqdu għax dik hija l-istorja tal-Bibja kollha. L-Bibja fuq qed titkellem żewġ popli li kienu mifrudin u issa se jerġgħu jiġu fera waħda. U l-moment li jiġu fera waħda ikollhom dik il-qawwa dak li qed jistenna l-Mulej. U l-Mulej qed jistenna il-milja tal-pagani illi l-pagani jiġu lura jemmnu fih, jemmnu f'Jaxxua bħala l-Messija, il-milja tal-poplu ta' Ġuda illi jemmen fil-Messija, illa li xfalla diġà jemmen imma ma jemminx f'Jaxxua l-Messija, il-moment li daw it-tnejn jingħaqdu hemmhekk Alla issa jistgħid il-power lill-Knisja tiegħu il daw iż-żewġ popli u jkun nistgħu naraw dak kollu li hemm fil-ktieb tar-Revelazzjoni. Isseħħ. Pawlu jgħidilna fil-kapitlu 11 vers 25. Ma rridx li ma tkunux tafu ħuti dan il-misteru li ma tmorrux taħsbu li intom xi orrif. L-ebbusija tal-qalb li waqgħet fuq parti minn Iżrael teqpa' sakemm tidħol il-milja tal-pagani. U hekk Iżrael kollu ikun salf. X'qed jgħid Pawlu? Qed jgħidilna dan huwa misteru kif intom li qatt m'emmintu b'Alla kif intom li kasbartu l-Mulej illi flok żammejtu s-sibt qaddis, iżommu l-ħadd qaddis illi taċċettaw li tiklu kollox u ma tafux tiddistingwu bejn dak li huwa laħam nadif u laħam maħmuġ mixtieq għall-ikel, intom li żommu l-festi pagani u ma żommux il-festi tal-Mulej. Huwa misteru kif issa l-Mulej daħħalkom biex tkunu parti mill-poplu tiegħu. Imma għala ma tikbrilkomx raskom taħsbux li intom orrif qed jgħidilna Pawlu. Hija minħabba dawk il-poplu ta' Ġuda li ma jridx jemmen b'Jaxxua illi ġara dak li ġara. Imma il-moment li huma jibdew jemmnu ser jerġgħu jiġu lura u hekk Iżrael kollu ikun salf. Ħammorru f'kapitlu 11 tal-ktieb ta' l-Apokalissi vers 3. Ħalli nikkonkludu wkoll dan il-programm issa b'xi ħaġa interessanti. Apokalissi kapitlu 11 vers 3, imma iż-żewġ xhieda tiegħi nagħtihom li bl-ilbies ta' xkejjer fuqhom iħabbru għal 1260 jum. Mela sissa diġà rajna li dawn iż-żewġ xhieda li l-Mulej qatt ma sejħilhom individwi b'xi tip ta' isem, iż-żewġ xhieda issa nafu li huma dawk iż-żewġ siġriet taż-żebbuġ, waħda hija naturali u l-oħra hija salvaġġa. Waħda tirreferi għal poplu Iżraelit u l-oħra tirreferi għal pagani. Qed naraw li il-moment li jingħaqdu jiġu flimkien daw Alla jtihom il-qawwa u s-seta biex iseħħ dak kollu li hemm miktub fil-ktieb tar-Revelazzjoni li jrid iseħħ permezz ta' daw iż-żewġ xhieda. Qed naraw ukoll illi
daw se jkunu qed jagħmlu dan ix-xogħol tal-mulej iħabbru għal 1260 jum u dana prattikament jiġu 3 snin u nofs diġà rajna fil-programmi preċedenti, fil-programmi ta' qabel, illi dawn huma l-aħħar 3 snin u nofs qabel jiġi Jaxwa meta id-dinja tibda tobot il daw in-nies minħabba it-talim tagħhom u l-Antikrist jikser il-patt li jkun għamel biex konaw il-paċi fid-dinja u wara 3 snin u nofs id-dinja iddur kontra daw iż-żewġ popli, kontra is-siġra taż-żebbuġ naturali li hija Iżrael u s-siġra taż-żebbuġ selvaġġa li huma il-pagani li ġew lura. U hawnhekk tibda l-persekuzzjoni kbira tal-Knisja li ħafna jgħidu li l-Knisja ma tix tgħaddi minnha illa għaliex inkunu diġà teħidna fis-sema. Matteo kapitlu 24 ma jgħidx hekk, anzi Matteo kapitlu 24 jgħidilna berkin dawk li kapaċi jistaportu sal-aħħar illa għaliex tant se jkun hawn ħażen, tant se jkun hawn mibeda, tant se jkun hawn nies li jiġu kontra dawk li jemmnu li ħajkun żmien ikraħ ħafna żmien ta' dwejja illi bħalu qatt ma kien hawn fid-dinja. Imma dak nitkellmu fuqhom fi programmi oħra. Biex nagħmlu issa il-pedament għal programm li jmiss, allura mbagħad ħan nitkellmu fuq il-parti l-oħra f'dan il-vers. Bl-ilbies ta' xkejjer fuqhom. Fuq dan issa ħan nitkellmu fil-programmi li jmiss. Illa għaliex ħafna bħalma ngħidilkom jien bħalma naraw fil-ktieb fil-films ta' Left Behind series, ħafna jaħsbu li daw ħajkunu żewġ persuni libsin l-ixkejjer ta' tqieq biex joqogħdu jippritkaw. L-istess bħalma minna għal dak li huwa siġar, irridu naraw l-istess għal x'inhu l-ilbies tal-ixkejjer. U rridu nerġgħu mmorru lura nfittxu fil-kelma talla fejn intużat din il-frażi u għal xiex intużat, xi tfisser, x'inhu s-sinifikat. Sissa qed naraw li iż-żewġ siġriet huma sinifikat, huma simboli. U anke dan il-bies ta' ħwejjeġ huwa simbolu, huwa sinifikat, ifisser xi ħaġa. U dan li ħanaraw fi programmi oħra biex inneħħu din l-idea żbaljata li għandna ta' daw it-tnejn min-nies li bsin l-ixkejjer jippritkaw fit-toroq. Ejja ħanamluha ċara, jekk tnejn min-nies qegħdin jippritkaw ġewwa iċ-Ċina, ma jistax ikunu qegħdin jippritkaw ġol Amerika, ma jistax ikunu qed jippritkaw ġol Ewropa, ma jistax ikunu qegħdin jippritkaw l-Awstralja. Ma jistax ikunu qed jippritkaw ġol Indja. Ma jagħmilx sens li huma ġiex persuni huma żewġ popli inferxin mad-dinja kollha biex il-messaġġ jasal sat-trufijiet tal-art kollha. Qed taraw kemm hemm affarijiet li meta tistudja u taħseb fuqhom tirrealizza waħdek illi ma jistgħux ikunu ġiex persuni daw. Daw huma żewġ popli, iż-żewġ siġriet li jirrappreżentaw il-poplu pagan u il-poplu Iżraelit. Imkien Alla ma jgħid li huma żewġ persuni jew żewġ individwi. Jgħid biss li huma żewġ siġriet ta' żebbuġ. U meta dawn iż-żewġ siġriet ikunu lesti għas-servizz għax-xogħol tal-mulej, meta jsiru ħaġa waħda jiġu tsokk wieħed, il-mulej se jibgħat il-qawwa tal-Ispiritu Santu fuqhom biex ikunu jistgħu jagħmlu dan ix-xogħol. Ħafna jirreferu għal profezija f'Ġowel fejn jgħid fl-aħħar żminijiet insawwa bl-Ispirtu tiegħi fuqhom u wliedkom jipprofetizzaw u x-xjuħ joħolmu u ħafna jibdu joħorġu Alla ħaresnidilkom kemm smajt profeziji foros minn fuq pulptin il għaliex ħafna jaħsbu li huma profeti għandhom l-Ispirtu fuqhom imsawwab u jaħassa il-ħmerijiet li għajdu u ċ-ċuċati li joħorġu bihom. Nimmaġina l-Alla jibda jħares in-naħa l-oħra ma jkunx irid jisma' x'qed jingħad. Imma Alla ħajsawwab l-Ispirtu tiegħu fuq dawn iż-żewġ popli fl-aħħar żminijiet sabiex jwassal il-messaġġ lil dawn iż-żewġ siġriet se jsawwab il-mulej bl-Ispirtu tiegħu. Daw se jkollhom il-qawwa, daw se jkollhom is-saħħa. Daw iż-żewġ siġriet se jagħmlu dak kollu li hemm fit-tip tar-revelazzjoni. Naraw li diġà siġra minnhom fil-fatt iż-żewġ siġriet diġà qed jerġgħu jiġu mlaqma, is-siġra salvaġġa qed naraw ħafna nies jaċċettaw il-Jaxua bħala s-Sit u s-Salvatur tagħhom u għaliex jaċċettaw il-Jaxua s-Sit u s-Salvatur tagħhom qed jerġgħu jduru biex jimxu mal-kmandamenti tal-mulej għax mhux li tajt jiena Kristjan, li tajt jiena Kristjan ma jfisser xejn.
Li tkun Kristjani fisser li issa tibda timxi bħal Kristu. Kristu kien jimxi mal-10 mandamenti, mhux ma' 9, imma ma' 10. Mbagħad hemm is-siġra l-oħra, s-siġra naturali li wkoll qed tiġi mlaqma. Ħafna huma dawk l-Iżraeliti li qed jaċċettaw il-Jaxua f'ħajjithom. Ħafna huma dawk in-nies li qed jerġgħu jmorru jgħixu ġewwa Iżrael, jagħmlu dik li tissejjaħ l-għalajja. Qegħdin imorru issa minn fejn joqogħdu lura biex jgħixu ġo Iżrael. U jieħdu magħhom hemmhekk lil Jaxua u jippritkaw il-Jaxua u l-mument li il-milja tal-ġentil isseħħ u mbagħad tibda sseħħ u il-milja wkoll ta' tribù ta' Ġuda, il-mument li dawn iż-żewġ siġriet isiru siġra waħda, u mbagħad nistgħu nibdew naraw dak li hemm miktub fil-ktieb tar-Revelazzjoni. Nispera li qed tieħdu pjaċir tisimgħu dan it-tagħlim għallum ħanifqu hawnhekk. Sakemm narawkom fi programm ieħor infakkarkom sabiex dejjem tiftħu l-kelma tal-mulej, fitxu, aqraw u studjaw għad toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem imma qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom. Dan il-programm ġie mwassalilkom bl-għajnuna tal-ħbieb tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru għas-sit elettroniku messianicmalta.org. Fitxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.